L-uffiċini tal-kontroll għall-aċċess tal-vetturi fil-Florjana jara aktar minn 1,300 ritrat ta' pjanċi tal-karozzi kull xahar. Dawn il-karozzi jidħlu u joħorġu minn ġewwa l-Belt Valletta u din is-sistema ta' ritratti tikkalkula l-ħlas dovut għall-aċċess. Din is-sistema tinvolvi l-użu ta' kameras installati fil-punti ta' dħul u ħruġ fil-Belt Valletta billi tintuża teknoloġija li trikonoxxi l-pjanċa tan-numru tal-karozza biex jiġu kalkulati l-ispejjeż għal kull vettura. Kollox hemm 9 punti ta' dħul u 6 punti ta' ħruġ madwar il-Belt Valletta. L-operatur maniġerjali tal-kontroll għall-aċċess tal-vetturi Brian Gatz qal li sar ħafna xogħol fir-riżorsi umani bilan li jinħoloq tim li jibni u jassisti pjattaforma intelligenti infassla posta biex topera din is-sistema teknoloġika. Nieħdu approximately 1.3 million ritrat fix-xahar. Però jiġifieri s-sistemi tagħna teknoloġija hija avvanzata li bħal speċi aħna nilqu ma' dik il-kwantità kbira ta' ritratti. Brian Gatz irrimarka għax-xogħol li qed jagħmel il-Gvern fis-settur tal-ekonomija diġitali biex ipoġġi l-pajjiżna fuq quddiem fl-innovazzjoni diġitali u teknoloġija avvanzata. Madan ingħaqad is-Segretarju Parlamentari għall-Ekonomija Diġitali Clayton Bartolo li spjega kif din il-kumpanija hija fost l-ewwel f'Malta li investiet l-aktar f'teknoloġija marbuta mal-intelligenza artifiċjali. Kollhom il-ġurnata grazzi għal din it-teknoloġija flimkien anke mal-ħaddiema li jaħdmu f'dawn l-uffiċini qed ta' servizz mill-aqwa li ċ-ċittadini Maltin u Għawtin u l-daw kollha illi jidħlu l-Belt Valletta.